artiġġanat, ikel u xorb bil-ċitru, divertiment għall-familja kollha u fuq kollox ċitru li kien imkabbar fid-djar tal-familji ta' Ħallija. Kien propju dan il-mod illi bih il-familji f'Ħallija qattaw il-ġurnata tal-ħadd tagħhom hekk kif għal sena oħra il-Kunsill Lokali ta' Ħallija organizza festa ċitru. F'attività li fija ħadu sem numru ta' qdiet mill-lokalità flimkien mas-soċjetà agarja, il-familji setgħu jesperjenzaw ċitru differenti, wirja b'xorb ta' ċitru u anka ikel illi setgħu iduqu. Fit-toroq ta' Ħallija kien anka preżenti kok li ħejja ħafna ikel biċ-ċitru illi kien propju mkabbar mir-residenti ta' Ħallija fejn kien hemm anka beħ tal-arinċ mill-ġonna ta' dan l-istess raħal. F'Ħallija kien hemm anka ferrovija li dawret lil dawk preżenti mal-lokalità filwaqt li ċkejknin tal-lokal setgħu anka jgawdu r-rokna ta' tfal. Intant, il-qilih minn din l-attività se jkun qed imur kollu għal manutenzjoni tal-Knisja Parrokjali ta' Ħallija.